ħafna minna najxu ġodar fej il-salott u l-kċina jkunu kamra waħda open plan u qed nagħtu ħafna importanza l-amara tagħna. Nużaw amara moderna ma' amara antika u t-television sar iċ-ċentru ta' dan il-kamra. Infatti television isir ukoll il-media hub tagħna. Sena Samsung qed jagħtu importanza ħafna lid-dehra tat-televisions tagħhom. Infatti għas-sena 2017 ħarġu il-QLED TVs. Konna rajnihom, konna rajnu preview tagħhom meta konna l-IFA Fair. Interessanti mill-ewwel tinduna mid-dehra li huwa kważi borderless u huwa irqa' ukoll mit-televisions tas-sena 2016. Ċaġa differenti mit-television li drajna sissa li wara normalment insibu l-ports kollha li għandna bżonn u ħanajdu l-verità meta jkun imdendel mal-ħajt huwa skomdu biex inti tista' tqabba xi ħaġa bil-USB jew inkella xi HDMI ieħor. Bis-sistema l-ġdida, kull m'għandek li joħroġ minn wara tat-television huwa wire wieħed li jinżel eżempju minn ġol ħajt jew inkella minn wara tat-television jiqabad ma' console. U mal-console għandek il-ports kollha li għandek bżonn. Hekk one meta ddendlu mal-ħajt m'għandek bżonn tagħmel ħafna toqob kull m'għandek bżonn tgħaddi wire wieħed. Ukoll it-tieni vantaġġ huwa li għandek aċċess faċli għall-ports kollha li għandek bżonn. Eżempju tista' tqabbad USB mingħajr bżonn li toqgħod iddaħħal idejk bej il-ħajt u t-television. Meta bdejna semmejt il-kelma QLED, dan ifisser Quantum LED, din hija sistema ġdida minn Samsung li biex inti tkun taf id-differenza fija hi għandha 1500 nits. Din hija il-lumens, ġifier l-ammont ta' dawl li joħroġ mit-television meta jkun mixawl. Jekk tara eżempju OLED li hija teknoloġija ġdida wkoll, l-OLED għandu madwar 800 nits, ġifieri hemm differenza mqabża kbira. Imma probabbli tajdu għaliex għandi bżonn daqshekk dawl li joħroġ mit-television. One ovvjament hija ovvja li inti kollok kamra li hemm ħafna dawl dieħer mhux ħajkollok problema biex tara l-istampa. Imma t-tieni raġuni hija li kollok range akbar ta' kuluri. Infatti skont Samsung ma jeżistix television ieħor fis-suq li għandu range vasta ta' kuluri daqs is-Samsung QLED. Ovvjament dan il-television huwa smart TV, infatti kważi kważi nistgħu ngħidlu televisions tal-lum huma computers apparti milli huma televisions. Ukoll qed juża l-operating system tal-Tizen. Dan huwa l-istess operating system li Samsung jużaw fuq smartwatches tagħhom. Hekk ovvjament grazzi għal dal-operating system tiftaħ ħafna bibina l-affarijiet li tista' tagħmel, eżempju ukoll tikkontrolla ħadd tip ta' remote. Meta tħares lejh huwa vera minimalistiku, imma bih tista' tikkontrolla kull device li għandek imqabbad mat-television anki jekk mhuwiex ovvjament Samsung, ukoll inti tista' tikkontrolla television bil-vuċi tiegħek. U jekk inti remote tidejqu ġoddar tiegħek, ovvjament dejjem għandek l-għażla li l-smartphone tiegħek tniżżel l-app tra television trid kontrolla kollox minn fuq l-smartphone tiegħek. It-televisions dejjem qed javvanzaw u dejjem qed ngħidu imma fejn ħajmorru, x'iex teknoloġija ħajħorġu. Din is-sena it-teknoloġija ġdida ta' ditta Samsung bażata fuq teknoloġija ta' LED imma minflok semmuha Quantum LED. Ħaduha dak il-pass iktar il-quddiem li LED normalment joffri. Thank you.